Id-deċiżjoni tal-Partit Nazzjonalista li jipprojbixxi lil Adrian Delija u Alex Borg milli jiddibattu bejniethom jew saħansitra milli jsemmu lil xulxin mhux biss tixhed il-mod kif il-Partit Nazzjonalista qed jipprova jaħbi l-qasma kbira fih danu, iżda tagħmel ukoll sarima maħal il-medja indipendenti. Ġala darba jgħaddi il-proċess ta' due diligence, Delija u Borg mhux se jitħallew jaċċettaw intervisti fuq pjattaformi tal-medja indipendenti li l-Partit Nazzjonalista ma japprovax. Aktar minn hekk regola stabbilita li qed titqies bħala mill-aktar assurda u bla preċedent f'pajjiżna, la Borg u lanqas Delija ma jistgħu jirreferu għal xulxin f'intervisti li jsirulhom individwalment, sansitra lanqas il-preżentatur ma jista' jagħmel xi referenza għal kandidat ieħor prospettiv. Dan ifisser li jekk pereżempju xi ħadd miż-żewġ kandidati għat-tmexxija nazzjonalista jipproponi li biex jiġi indirizzat id-dejn ta' 40 miljun euro li għandu il-partit tinkera jew tinbih id-Dar Ċentrali kif ippropona Mario De Marco, il-kandidat ieħor assolutament ma jistax jiġi mistoqsi minn xi ġurnalist indipendenti dwar ir-reazzjoni tiegħu. Meta kien hemm l-elezzjoni għat-tmexxija nazzjonalista bejn Adrian Delija u Chris Said, il-Partit Nazzjonalista dakinhar organizza dibattitu bejniethom fuq l-Istazzjon Nazzjonalista. Anke fl-aħħar elezzjoni għat-tmexxija fis-sajf ta' 5 snin ilu kien hemm dibattitu bejn Adrian Delija u Bernard Grech. Minkejja li r-regoli fil-kuntest attwali saru pubbliċi l-ħamis warnofsinhar sal-ġimgħa kienet għadha mhux magħrufa l-pożizzjoni tal-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin l-IGM dwar din is-sarima nazzjonalista maħal il-medja indipendenti. Intant, id-direttur maniġerjali tal-Media Today u ġurnalist veteran Xavier Balzan ikkundanna ir-regolamenti mill-Partit Nazzjonalista. F'kummenti fuq il-medja soċjali Balzan sejħilhom regolamenti medjokri u strambi waqt li xerret l-artiklu tal-Malta Today li jitratta għal tali ċensura mill-Partit Nazzjonalista.